Il-bira ħamilna 304 swabs u minn dawn ħarġu 5 każi li huma pożittivi. Jiżdiedu b'5 l-każijiet ta' coronavirus f'Malta biex issa t-total ta' nies morda bil-COVID-19 tela għal 53. Fost il-każijiet li tħabbru mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Xarmin Gawċi, mara Maltija ta' 56 sena li ġiet trasmessa minn qariba tagħha li ġiet lura minn Brussell. It-tieni każ huwa ta' żagħżugħ Malti ta' 29 sena li ġie lura mill-Ingilterra fil-15 ta' Marzu. Każ ieħor huwa ta' Spanjol ta' 33 sena li jaħdem Malta u li ġie lura minn Madrid u kien laħaq mar għal xi ħin ix-xogħol iżda jidher li ma hemmx ir-riskju. Kien hemm każ ta' raġel Malti ta' 35 sena li ġie lura minn Brussell fil-11 ta' Marzu u ħass is-sintomi ftit wara li wasal. L-aħħar każ huwa ta' anzjan ta' 64 sena li huwa qarib ta' każ ieħor li kien ġie lura mir-Renju Unit. Il-professur Xarmin Gawċi qalet li għalkemm ir-riżultati ġodda li tħabbru l-ħamis huma 5 biss, dan ma jfissirx li sitwazzjoni qed taqleb għall-aħjar. Dan huwa messaġġ importanti ħafna. Il-fatt li llum għandna 5 u l-bira kellna 10 mhuwiex lok li aħna ngħidu isma' is-sitwazzjoni hija tajba. Hija fakkret ukoll fil-prekawzjonijiet li jridu jibqgħu jittieħdu sabiex dan il-virus ma jinxtereċ. Nappella n-nies ma joħorġux kemm jista' jkun, naf li llum hija festa ix-xemx barra u temm sabiħ, però nużaw id-dar tagħna stess fuq il-bejt fil-ptieħi ħalli aħna nkun nistgħu xorta ngawdu it-temm sabiħ li għandna imma ma niltaqgħux ma' persuni oħra li jistgħu jkollhom is-sintomi u jistgħu jkun qed jgħaddu dan il-virus. Importanti nfakkar ukoll li dejjem il-ħasil tal-idejn u t-tindif ta' surfaces fejn inkunu qegħdin għaliex hemmhekk jista' wkoll ikun hemm kontaminazzjoni b'dan il-virus. Fid-dawl ta' dak kollu li qed jiġri bħalissa il-poplu Malti jidher li qed jagħmel il-biċċa tiegħu wkoll u qiegħed jobdi d-direttivi. Tantu hekk li fit-toroq Maltin ftit li xejn għadek tara vetturi. F'dan il-jum ta' festa net news iż-żar ta' qali fejn wieħed mal-ewwel seta' jinnota li kienu verament ftit dawk li ddeċidew li joħorġu. Fost oħrajn spikkaw it-tfal jilagħbu bil-ballun u bir-rota. Kien hemm ukoll min ħa vantaġġ mill-ftit riħ li kellha matul il-jum u ħareġ it-tajjar it-tajra.